Ħanaddu għal Salm 4 il-tin qarja llum għad-direttur tal-kor fuq l-istrumenti tal-korda Salm ta' David. Weġibni meta nsejjaħ u Alla tal-ħaq tiegħi. Int issullevajtni meta kont fid-dieqa tiegħi. Kun grazzjuż miegħi u isma' t-talba tiegħi. Owliet il-bnedmin, kemm se ddumu id-dawru l-glorja tiegħi fit-tmaqdira. Sta kunu għafu illi s-sit warrab lill-bniedem it-tajjeb għalih innifsu. Is-sit jisma' meta nsejjaħlu. Tredu u la tidinbux, immeditaw fuq qlubkom, fuq sodditkom u isktu. Sela. Issagrifikaw sakrifiċċji tal-ħaq u għafdaw fis-sit. Ħafna qed jgħidu min se jorina xi tajjeb. Olli d-dawl ta' wiċċek fuqna u sit. Intajtni lena f'qalbi aktar minn meta żara u l-imbit ġdid tagħhom joktor. Fis-sliem se nimtett kif ukoll norqod għax int waħdek osit tagħmel li nammar fis-sigurtà. Amen. Għanitol. Misa smawit ringrazzjawk tal-li inti kellimtna, għajla nistgħu nifmu il-privileġġ qoli li inti ħarist lejn il-ċokontana u ma warrabtniex, ma ktarx jgħid issus biex tistabilixxi relazzjoni qawwija bejnietna. Inti l-ħalli aħna l-lejja. Aħna l-maħna xejn li f'trapp u rmiet u frattant, inti trid li tberikna, trid li tikkomunika t-tajjeb tiegħek magħna. U għalhekk nitolbuk mulej biex bħalma jeżortana Salamuners u lejk biex nisimgħu naħżnu l-kelma tiegħek fi qlubna sabiex nkomplu nbidlu fi xbija ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu. Amen. Epok għandna salm ieħor ta' afdar u fiduċja falla l-imbierek, illi nitalmu dejjem nfittxu l-assistenza tiegħu, l-għajnuna tiegħu, kif ukoll insibu s-sigurtà tagħna fih. Tajjeb, nafu jekk aħna onesti ma' nfusna kemm aħna dgħajfa, kemm aħna debboli maħna xejn, jisna għazba mġelġla fil-wied. Daqxejn ta' marda u tolqotna, daqxejn ta' inċident u jillimitana. Il-fiduċja tagħna trid tkun falla l-imbierek. David bil-ħafna salmi li kiteb isna kull salm tiegħu qegħdin nittawlu fid-djarju tiegħu. Isu kiteb djarju, però id-djarju li kiteb jiena nżommu għalija nnifsi. David ried illi dak li kiteb u dak li esperjenzja malla inġarbu ħana wkoll għal-ġid tagħna. U allura kull salm huwa qisu qed biex innatieqa biex nittawlu fruħu biex naraw kif kien qed jingaġġa malla, kif kien qiegħed ifittex din il-mixja, din il-relazzjoni ħajja u vitali malla. David ir-raj sultan, allora għandek wieħed li ma kien xejn, kien sempliċi raj, però Alla eżaltah fuq it-tron ta' Iżrael, u frattant David baqa dik il-qalb mistrieħa falla tiegħu. Hawnhekk appuntu għandna eżempju ieħor ta' sofferenza minħabba l-fatt illi David jixtieq jonora lil Alla. U din it-tingiża inħossuha aħna vera. Għall-inqas jekk aħna nitkellmu ma' ħadd ieħor u jafu allura x'aħna u x'nemmnu, tajjeb li aħna rridu nonoraw u nweġħu lill-Sit u Salvatur tagħna, Sidna Ġesu Kristu, bħalli kieku iwarbuna fil-ġenb u imaqdruna u eżebilħuna xi ftit jew wisq. Direttament jew indirettament inħossu li mhumiex qegħdin iżommuna mal-qata tagħhom u qas jistgħu. U aħna qas irridu. U allura dik il-konflitt inħossuha aħna. Inħossuha. Għaliex fil-waqt li aħna rridu nkunu sliem ma' kulħadd, paċi ma' kulħadd, minħabba il-fiduċja tagħna u l-impenn tagħna biex noġbu lil-mulej, ikun hemm dak id-distakk, dik il-firda bejna u ħafna nies oħra. David ħasafa imżeblaħ, però David sab il-paċi
u l-ferħ tiegħu fil-li kien jaf li Alla kapaċi jipproteġih. Alla omnipotenti El Shaddai, Alla s-setani, Alla l-omnipotenti kapaċi jipproteġih u infatti wkoll jagħti widen għat-talb tiegħu. It-talb huwa l-aħjar l-aqwa sinjal biex jurina li nfusna fiex ninsabu manna. Jekk spontanjament matul il-ġurnata il-qalb tagħna qed iddur li Alla fit-talb, jekk qed ninfittxu dawk il-ħinijiet fejn aħna niltaqgħu mal-Alla privatament biex infaħruh u irroddulu ħajr u anke iva npoġġu qudiemu il-petizzjonijiet tagħna hemmhekk nistgħu ikollna gauge, ikollna indikazzjoni tajba fiex ninsabu spiritwalment. Tajjeb David hawnhekk allura jesprimi t-talba tiegħu. La darba jinsab qisu imħabbat, kritikat, jesprimi t-talba tiegħu weġibni meta nsejjaħ u Alla tal-ħaq tiegħi. Il-mod kif jitkellem juri ċerta mistennija, weġibni u jaf li Alla xi darba xi kmieni jew tard mill-perspettiva tagħna se jwieġbu. Għandna din il-mistennija meta nitolbuh il-Alla. Hemm mistennija u hemm ukoll fiduċja. Issa fil-realtà tat-talb hemm prinċipju, aħna nsejħulu l-prinċipju taż-żrieħ u l-ħsad. Tiżra u taħsad. Bidwi jiżra, imbagħad jiġrilu l-żarrija tisponta awtomatikament f'sekonda u jiġbor il-ħsad tiegħu? Le. Irid jgħaddi staġun biex dak li żera mbagħad ikun jista' jaħsdu. Tot għat-tagħlim li aħna ngħaddu l-ħadd ieħor ma jistax għax qiegħed nagħlimkom nippretendi li tinbidlu bit-tfaqqija tas-supajn. Irid jgħaddi żmien, l-Ispiritu Santu irid jaħdem. Fl-evanġeliżmu tagħna kellimt xi ħadd, spjegajtu l-Evanġelu, ħanitlob għalih u iva imbagħad jiġi l-żmien tal-ħsad. Però rridu kull ma nagħmlu fiduċja fl-Ispiritu Santu li jagħti l-ħajja. U l-istess ħaġa fit-talb. Pereżempju William Gurnall, wieħed mill-Puritani tal-Antik, jispjega tajjeb u jispjega hekk ara. Il-mulej intrabat li jwieġeb it-talb ta' niesu u jwettaq ix-xewqat ta' dawk li jibżgħu minnu. Iżda kultant u vjaġġ twil qabel mal-fidil jiggwadanja mill-avventura tiegħu. Sikwit tiġi xitwa twila u qalila bejn iż-żrieħ tat-talb u l-ħsad. Alla ta' bilħaq jismana malli nitolbu. Iżda spiss ma nisimgħux minn għandu minnu fih. It-talb ma jdumx ma jasal sas-sema. Iżda t-tweġiba tiegħu tieħu l-ħin tagħha. Kieku kapaċi nifhmuha din, il-tweġiba tagħha ħafna drabi tieħu l-ħin tagħha. Mhux dejjem. Meta Pietru talab lil Ġesu biex isalvah mill-għarqa, Ġesu immedjatament qabdu minn idu salvah. Imma ħafna drabi it-talb tagħna Alla jonorah wara staġun. Tiżra imbagħad taħsad. Jiena ħares lura matul is-snin u nara kemm il-mulej wieġeb it-talb tiegħi anke wara perjodi twal, anke snin, imma wieġeb it-talb tiegħi. U rridu nkunu għajnejn miftuħa, konxji illi Alla ta' bilħaq huwa involut u Alla jagħti widen u jieħu pjaċir bit-talb tagħna. Il-fatt li ma jweġibx immedjatament m'għandniex naqtaw qalbna ma tolbux. Anzi, niftakru f'dan il-prinċipju ta' żrieħ u l-ħsad. Alla s-setani ħelisna fl-modi vera il-kol kemm aħna. Nistgħu ngħidu, nistgħu nagħtu xhieda kif il-mulej ħelisna minn ħaġa, ħelisna minn oħra. Ħelisna u dan iservi allura bħala garanzija illi fil-futur x'se jagħmel Alla? Se jerġa' jeħlisna. Għaliex? Għax Alla huwa fidil. Alla ta' kelmtu. Alla li ma jinsiex il-patt tiegħu. Alla illi ma jabbandunax xogħol idejh. Ħafna artisti jibdew pittura jew skultura, Michelangelo wieħed minnhom. Ħalla ħafna skulturi mhumiex mitmuma.
beda jnaqqax fl-irħam u jew xeba jew qabad proġetti oħra. Imma Alla mhux hekk. Alla li beda xogħol tajjeb fik se jipperfezzjonah sal-jum ta' Kristu. U din għandha tenni l-qalbna. Alla mhux se jiġba minn uliedu. Jistabar bina, jieħu paċenzja bina. Alla għamilna tiegħu bil-patt, il-patt ratifikat mibdi bit-tixrid tad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu u dak il-patt huwa sikur. Dak il-patt huwa infallibbli. Alla ma jagħtix daru għal dejjem lin-niesu. Allura meta nsib ruħi forsi oppressat jew fid-dwejja jew fenna fjena kif qed jittrattawni sħabi, qed jittikawni wis minħabba l-fidi tiegħi. Hemmhekk imissni dejjem bħalma għamel David nirrikorri għand Jahwe. Alla il-ħaj. Alla li ġbidna lejh għamilna tiegħu. Nersaq lejh tron tal-grazzja. Kemm il-darba nsemmuha din. Tersaq lejh tron. Min hemm fuq tron? Hemm sultan. U s-sultan tagħna huwa Alla il-ħallieq l-omnipotenti. Imma huwa wkoll Alla missierna. Ġesu speċifikalna u għalilna meta titolbu hekk missierna li inti fis-smawiet irid illi nrawmu fina sens filjali ta' tfal li meta nitolbu ħammorru għand missierna. Imma huwa missier perfett. Huwa missier li hu fis-smawiet. Missier li wedna l-ħniena tiegħu li ma tfallix, l-għajnuna tiegħu speċjalment fi żminijiet diffiċli. Nersqu l-tron tal-grazza biex insibu ħniena u għajnuna fi żmien opportun, fi żmien propjament meta għandi bżonn din l-għajnuna mis-sema, l-għajnuna minn fuq. U allura fuq it-tron naraw sultan u missier. Sultan u missier Alla li irid u wkoll kapaċi. Il-missier irid. Il-missier dejjem irid il-ġid jekk hu missier tal-affari tiegħu. Dejjem irid il-ġid tal-uliedu. Imma mhux dejjem kapaċi. Vera, jekk għandek missier forsi daqsxejn fqajjar u t-tifel tiegħu jixtieq jidħol college jew l-università m'għandix biex inħallaslek mejlu. Iħobbu ma jistax jagħmillu l-ġid. Imma Alla ta' mhux hekk. Alla kemm irid u kapaċi. Huwa sultan il-possessur ta' kull ma jeżisti u wkoll missier. Qalb tenera, qalb kumpassjonali lejn uliedu. U allura ħalli ma jkun qatt li t-tama tagħna tiddawwar lejn bnadi oħra. David ikompli jgħidlu inti sollevajtni, ħjejtni, neħħejtli, ħaffift li t-tabija ngħidu hekk, vera? Ħaffift li t-tabija. Dik it-tabija li kultant uħossuha trid taffiġna Alla kapaċi jissulleva minn fuqna. Inti sullevajt meta kont fid-dieqa tiegħi, kun grazzjuż miegħi u isma' t-talba tiegħi. David għal darba oħra hawnhekk jagħtina lezzjoni importanti. Meta navviċinaw il-Alla fit-talb tagħna. Nersqu bħala ulied iva imma wkoll niftakru li ma ħaqniex. Ma ħaqniex. Alla sabna avversivi għalih. Maħmuġin, korrotti, ħatjin, edewa tiegħu. Alla tagħna status ta' ulied, però David jgħid kun grazzjuż miegħi. Il-grazzja hija favur. Illi Alla għax joġbu jagħmel hekk. Mhux għax jien għandi dritt. Xi ħaġa li wkoll Daniel fil-famuża talba tiegħu Daniel kapitlu 9 vers 18 jgħidu Alla tiegħi mejjel widintek u isma' iftaħ għajnejk u wara t-ħarbit tagħna u l-belt li jsemma ismek fuqha għax mhux għall mejjel ġusti tagħna li qegħdin waslu t-tħannin tagħna quddiemek, iżda minħabba il-ħniena kbira tiegħek. Importanti din nifhmuha. Minħabba l-ħniena tagħna. Alla li juri l-ħniena tiegħu lil min iritu. M'għandna ebda jett. Ebda dritt għal ħniena. Però nafu iva minħabba l-patt Alla dik il-ħniena Alla jagħtina. Alla jurija magħna.
Bad David ukoll allura ikkonfortat minn Alla jindirizza lill-edewa tiegħu u jiftaħar bil-favur tal-Alla lejh. Jindirizza l-edewa tiegħu. Aħna kapaċi la darba aħna rebbieħa permezz ta' Sidna Kristu illi nindirizzaw l-edewa tagħna. Forsi mhux letteralment, imma David hawnhekk jgħid owliet il-bnedmin. Kemm se ddumu ddawru l-glorja tiegħi fit-tmaqdira? L-ewwel x'kienet il-glorja ta' David? M'għandix dubju kienet Alla nnifsu. Alla nnifsu. Sekwit illum nisimgħu nies li jitkellmu illi Alla ma jeżistix. Iwaqqaw għaċċajt l-affarijiet tas-sema. Idawru jaqilbu l-glorja tagħna fit-tmaqdira. Ja intom nies skaduti, nies li qegħdin tgħixu f'dinja oħra, nies li ma jinteressawhomx fil-ħajja, kull tip ta' tgħajjira vera, idawru l-glorja tagħna fit-tmaqdira. Rridu niftakru allura li Alla li ħalaqna u Alla li sejħilna biex nkunu tiegħu, biex nkunu ulied adottivi fil-familja tiegħu u allura ta' bilħaq il-mogħdija tista' tkun imħarbda. Għaliex Ġesu qal jiena għażiltkom mid-dinja. Għażiltkom mid-dinja. Allura x'inhu r-riżultat? Id-dinja tobodkom. Il-fatt li Ġesu fridda minn mad-dinja, minn nies mitlufa, għamilna nies salvati. Min nies taħt il-kundanna tal-Alla libbisna l-kuruna tal-favur tal-Alla. U allura rridu niftakru illi il-mogħdija iva tista' tkun werija, però x-xirka tagħna mal-Alla tista' tkun garantita. Ejjew nħadmu l-fidi tagħna sabiex ma tinkisirx din il-komunjoni. L-eżes ħaġa li jista' jkollna hija li nimxu fi ħbiberija mal-Alla. Il-nimxu f'intimità miegħu, minn ġurnata l-oħra, minn sija l-oħra, minn mument għall-ieħor. U konxament ingawdu din il-xirka illi Kristu kisbilna bis-salib tiegħu. Alla bil-patt għamilna sħab miegħu, daħħalna fil-familja tiegħu, dejjem permezz tal-medjatur Ġesu. U allura nista' noqrob lejh u nixxennaq għal komunjoni akbar minn qatt qabel. Qatt ma nistgħu nkunu sodisfatti. Qatt ma nistgħu ngħidu ħanejdu hekk ksib biżżejjed u se nieqafaw. Alla huwa fonti ta' barka inesprimibbli. Ħanejdu hekk bir blaqieħ li tista' tella ilma rifreskanti għal ruħek il-ħin kollu. Minkejja l-irwiefem, minkejja l-maltemp, ir-refuġju tagħna huwa fih. Kemm se ddumu tħobbu dak li hu bla siwi, ikompli jgħidilhom David, b'ċerta kuraġġ. Kemm se ddumu tħobbu dak li huwa bla siwi u timmiraw lil-ingann. Irridu kultant inkellmuhom hekk in-nies vera, meta Alla jiftilna bieb ta' opportunità. Irridu nurruhom illi l-ħajja tagħhom hija firħa, hija battala. Mimlija b'ħafna imbarazz u b'ħafna fixfixo, b'ħafna affarijiet li x'inta sarhom ma ssib xejn. Kemm se ddumu tħobbu dak li hu bla siwi? Ġesu jisfidana l-koll jgħidilna x'iswilu l-bniedem li jirbaħ id-dinja kollha biex imbagħad jitlef ruħu. Jew x'jagħti l-bniedem bit-partita għar-ruħu. Ir-ruħ hija jien l-individwu. U allura David bir-raġun hawnhekk qed jgħid, intom qegħdin timmiraw lejn l-ingann, qegħdin tqarqu bikom fuskom u qegħdin tippruvaw tqarqu wkoll b'ħadd ieħor. Ma dak huwa l-bniedem, dak huwa l-bniedem fl-istat naturali tiegħu, il-bniedem illi ma jafx aħjar minn hekk. Żvijat, mitluf, tajjeb huwa l-oġġett għall-ħniena tal-Alla. Bħalma konna aħna. Alla ġabarna, Alla sejħilna, mhux għax konna aktar orrif, jew intelligenti, jew moralment aħjar minn ħadd ieħor. David ikompli jgħidulhom kunu għafu illi s-sit warrab lil bniedem it-tajjeb għalih innifsu. Is-sit jisma' meta nsejħlu. Sabiħa din. Il-mulej warrab għalih innifsu lit-tajjeb. Mhux għax sabu tajjeb, imma għax għamilna tajbin. Libbisna bil-perfezzjoni ta' Kristu.
U issa bil-qawwa tal-Ispiritu Santu qed jaħdem fil-qalb tagħna b'mod misterjuż biex naqtaw il-vizzi ta' dari u minflok nikkoltivaw dak il-virtujiet tal-ġmiel talla. Il-manswetudni, il-ferħ, it-tjieba, l-fedeltà, l-umiltà, l-imħabba, l-paċi, il-ferħ. Kontra tal-affarijiet m'hemmx liġi. Alla qed jgħidilna xxamplaw fihom. Alla warrab il-bniedem it-tajjeb għalih innifsu, rridu nkunu konxi tal-abil Alla favur tagħna. Alla għażilna mill-eternità, Alla sejħilna fi żmien meta ma konniex nfittxuh u feċna, meta ma konniex nfittxuh u sabna, meta konna mejtin fil-ħtiet u dnubiet u għamilna ħajjin permezz ta' Kristu. Bir-raġun Pawlu jgħid bil-grazzja intom salvati. Jekk maħniex meraviljati, jekk m'hemmx dan is-sens ta' għaġeb fina, illi kif jista' jkun li Alla sejjaħ lili, meta seta sejjaħ il-ħadd ieħor. Alla għażilna, Alla wkoll jikkonsagrana, Alla jwarrab it-tajjeb għalih innifsu. U allura David ukoll jeżorta jew iħeġġeġ lill-opponenti tiegħu biex jindmu u jersqu bil-fidi lejn Alla. Le mhux impattu ilhom lil dawk li ma jħamlunix jew jgħajruna, mhux impattu ilhom, imma neżortam biex duqu waraw kemm hu tajjeb il-mulej. Indmu duru lura, ma jiswilkomx huwa dannu huwa denja għalikom. Illi tħaffru għalikom bjar mxaqqin illi ma jżommux ilma. Il-bniedem jitħabat u jinfileġ u jisar biex minn għalih qiegħed jiġma' ir-riżorsi għalih innifsu, imma huma riżorsi mtaqba illi ma jissodisfawx. David hawn qed jgħidilhom lin-nies mitlufa, irriflettu, indmu u afdaw fil-mulej kif qed nagħmel jien. Tredu la tindimbux, immeditaw fuq qlubkom, fuq sottitkom u isktu. Il-nies mitlufa jridu niċċalenġjawhom, jridu nisfidawhom bil-ħlewwa biex jagħmlu rende kont ta' ħajjithom. Irriflettu ftit u waraw fiex wasaltu. X'investiment għandkom għall-eternità? Fuq xi qegħdin isserħu. Pawlu jgħid illi aħna qabel konna mingħajr Alla, mingħajr tama, mingħajr Kristu, barra mill-pattijiet ta' Iżrael, immissa fi Kristu Ġesu. Aħna darba konna imbedin, sirna qrib bid-dem ta' Kristu. Dik hija t-tama tagħna. U lin-nies irridu ngħidulhom irriflettu ftit. Issagrifikaw sagrifiċċji tal-ħaq u afdaw fis-sit. X'jiġifieri tissagrifika sagrifiċċji tal-ħaq? Ġifieri tindem, flok ma tibqa' tinganna lilek innifsek. Illi tindem, illi tersaq li Alla b'sakrifiċċju ġust, sakrifiċċju li jogħġbu u afdaw fis-sit. Dan hu messaġġ tal-Bibja. Il-Bibja titkellem dwar Alla jurina minnu, dak li nsejħula ir-rivelazzjoni divina, jurina minnu biex aħna nirrispondu għalih. Biex aħna nduru lejh mill-idoli li ħlaqna li nfusna sew jekk huma fuq pedestal jew jekk huma fuq it-tron ta' moħħna u ta' qalbna biex nduru lejh u biex nistennew mis-sema l-ibnu li għajmu mbellimwiet Ġesu jleħlisna mill-għadab li ġej. Dik hija t-tama tagħna. Irridu nirriflettu, irridu nindmu, afdaw fis-sit. Meta wieħed idawwar ħastu lejn Alla u jirrifletti jimmedita minu ta' bilħaq Alla. Hemmhekk insibu faraġ kbir. Spurgeon il-prinċep tal-predikaturi fi żmien fl-era Vittorjana illi kien strumentali biex salvaw eluf kbar ta' nies. U l-pritket jom għadhom jaqraw u nies isimgħuhom irrekordjati. U għadhom ikun ta' barka għal ħafna nies. Isimgħu x'jgħid fil-bidu ta' pritka minnhom tiegħu. Meta tikkontempla lil Kristu ssib balzmu għal kull ġerħa. Irrifletti fuq il-missier u jingħatalek kwiet quddiem kulali u fl-influenza tal-Ispiritu Santu għandek dua għal kull weġa. Trid titla fin-nikat tiegħek, tixtieq terreq l-ansjetajiet tiegħek
mela mur u waqbes fl-ifnad baħar ta' Trinità, intilef l-immensità ta' Alla l-ola u tkun qisek qomt minn fuq mitraħ ta' serħan, iffiskat u invigorat. Ma naf bxejn aktar li jista' jfarrax lir-ruħ, ma nsib xejn aħjar biex nikkalma il-ħalel jew il-mewġ li jeddet ta' xejr u fistu. Ma jeżisti xejn iprem biex iwassal is-sliem f'nofs it-tempesta tal-prova. Immedita b'devozzjoni fuq is-suġġett suprem, Alla Trinità. Il-Bibja hija stedina waħda kontinwa biex aħna niltaqgħu mal-Alla, biex aħna ġu wiċċ mal-Alla. David kien jafu lill-Alla. Kien jiżbalja iva, kien jiżbalja, ma kien jafu lill-Alla. U għalhekk kien ir-refuġju u l-ken tiegħu. David allura jiddikjara li jippreferi il-qagħda tiegħu majjar, ikkalpestat, ikkritikat, imżeblaħ, jippreferi dik il-qagħda iżjed minn kwalunkwe ħaġa li l-bniedem mondan kapaċi igawdi. Isimgħu, ħafna qed jgħidu min se jurina xi tajjeb? Olli d-dawl ta' wiċċek fuqna wasit. Olli d-dawl ta' wiċċek fuqna. Il-ħaġa l-aktar mixtieqa li Alla idawwalna bid-dawl ta' wiċċu. X'jiġifieri din? Espressjoni idioma li tintuża sikwit fis-Salmi għawek għandi lista sħiħa, imma li oriġinat meta Alla qal lil Mosè biex jgħallem lill-qassisin biex ibirku lin-nies dik il-barka sabiħa tant. Il-mulej jolli wiċċek fuqkom u jagħtikom sliem. Il-mulej ħariskom. Meta Alla jolli d-dawl ta' wiċċu fuqna ġifi aħna nesperjenzjaw ku nafu x'jiġifieri l-preżenza tas-sit fil-grazzja u s-sliem tiegħu. Fil-favur tiegħu. Bir-raġun David jgħidlu inti tajtni lena f'qalbi. Ġesu ma qalx illi meta jippersegwitawkom ifirħu tennew. Għaliex? Għax ħlaskom kbir fis-smawiet. Ħlaskom il-premju tagħkom kbir fis-smawiet. U allura David jgħid min issa stess inti tajtni lena f'qalbi. Aktar minn meta żaraw l-inbiġ ġdid tagħhom joktor. Il-bniedem mitluf l-aktar li kapaċi jagħmel li jiġma' u jgeddes affarijiet li għadha pitada se jieħdu n-nar. Għadha pitada se jispiċċaw. Imma l-wirt tagħna huwa inkorruttibbli, ma jitbielx, ma jgħibx, riservat għalikom fis-smawiet. U da kollu maħabba Sidna Ġesu Kristu. U allura il-progress u l-maturità spiritwali fina qegħdin iħejjuna biex aħna nersqu dejjem aktar ġurnata wara ġurnata għal dan il-wirt etern. Meta Alla jagħti lill-uliedu kollha dinja ġdida u art ġdida illi fihom tagħmar il-ġustizzja. U din hija t-tama tagħna. Tiġi saltnatek. Tiġi saltnatek. Hemm hija t-tama tagħna. Mhux fid-dinja l-ar diġà għadda u l-aħjar għadu ġej. Jiena dejjem infakkar li nnifsi l-ar diġà għadda. M'hemmx kundanna għalija, m'hemmx separazzjoni minn Alla għalija. Alla iddikjara fiċ-ċar. X'jista' jifridna mill-imħabba ta' Kristu? Niked, dwejja, era, ġuħ, pesta, sejf, ma f'dar ħwejġ kollha aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Għax jiena perswas li l-mewt, l-ħajja, l-ħwejġ ġejjin, l-oli, l-font, l-prinċipati, l-assetat, x'hemm jista' jifridna? Mill-mħabba tal-Alla li hija fi Kristu Ġesu Sidna. La darba aħna ninsabu ma' qudiem miegħu bil-fidi it-tieba tal-Alla fuqna tibqa' dejjem. L-ar diġà għadda, l-aħjar għadu ġej. Alla diġà tagħna, però Alla minna nies ta' tama. Nies ta' tama. Dak li għandu għalina, dak li għandu ħejja għalina, ma tawwilniex kollu bħalissa. Ma wedniex saħħa fiżika, ma wedniex rikkezzi materjali, ma wedniex intelligenza fenomenali, nies komuni. Pawli jgħid ħarsu li konfuskom, l-essejħa tagħkom, Alla ma għażilx nies nobli, u għażel ftit, ma ġeneralment nies komuni bħalna. Biex nkunu sinjuri fil-fidi qudiemu, bil-maħfra tiegħu u bil-glorifikazzjoni qudiemna, diġà ħafrinna u għad jigglorifikana. Għad jigglorifikana, għad iġibna nixbħu
iva lill-ibnu Ġesu. U allura nistgħu għandna il-kuraġġ fina nfusna biex interqu bl-għajnejn tal-fidi fuq u mhux fuq ħadd ieħor. Fis-sliem se nimtett kif ukoll norqod għax int waħdek osit tagħmel li jiena nagħmmar fis-sigurtà. Għandi safety. I'm safe. U għallu kapaċi norqod. Jiena ngħidilkom il-pura verità rari nisma' ħbarijiet. Għaliex? Għax ikittuni u jittelfu li l-paċi ta' ruħi. Kull fejn tisma' u x'tisma' kollox negattiv. Jew l-idolatrija ta' d-dinja. Verew le. Kapaċi, il-Kristjan kapaċi ikun fis-sliem jimtett u jorqod għax int waħdek osit. Għandna irqali x'għandu norqod għax int waħdek. Int waħdek osit. Tagħmel li jiena nagħmel fis-sigurtà. Pastor John Piper, pastor Amerikan, jitkellem hekk fuq l-irqat, isimgħu, l-irqat huwa parabola jgħidilna. L-irqat huwa qisu storja li tagħtina lezzjoni. Għadek ġej minn 8 sigħat irqat vera? 6-8 jinnaf. L-irqat huwa parabola. Illi Alla u Alla u aħna sempliċi bnedmin. Alla jimmaniġġja d-dinja famuż waqt li hemisferu wieħed jorqod. Meta aħna konna reqdin, l-Awstralja kienu mqajmin. Issa għandna mqajmin u l-Awstraljan huma reqdin. Alla m'għandux bżonn in-nies tad-dinja biex ikompli jdawwar id-dinja u jimmaniġġja skont l-erf u t-tjiba tiegħu. L-irqatu bħal diska miksura illi tiġi kull darba b'messaġġ kuljum. Il-bniedem mhuwiex sovran. Il-bniedem mhuwiex sovran. Il-bniedem mhuwiex sovran. Ġifieri int m'għandikx il-kontroll la ta' pajjiżek, la ta' familtek u laqqas tiegħek innifsek. Għana nsabu taħt Alla. Titlifix din-lezzjoni jgħidilna Piper. Alla jrid illi ikun fdat bħala l-ħaddiem kbir la qatt ma jgħejja u qatt ma jorqod. Mhuwiex impressjonat bik għax iddu ma torqod, jew tqum kmieni, aktar jieħu pjaċir bik meta tixħed l-ansjetajiet kollha tiegħek fuqu u torqod. U torqod. Terz ta' ħajjitna inqattaw fl-irqat. Jekk ħadex 100 sena, 33 sena minnhom bewet ieħor se tqattagħhom brasek fuq l-imħadda. Għaliex għax jien dajef. U Alla qed jgħaddina din l-istorja kontinwa, qegħdin noħduha David ħada fis-sliem jinsa nimtett kif kon norqod għax int waħdek osit. Għalfejn għandi ninkwieta meta Alla qiegħed jinkwieta għalija. Qed jinkwieta għalija. U jaf id-dħul u l-krux tiegħi, jaf x'għandi bżonn. U allura tul il-pellegrinaġġ u essenzjali li nżommu fi qlubna il-ħsieb illi Sidna Ġesu ukoll kien mgħajjar bħalna. Ukoll ħarsu lejh bl-ikraħ bħalna. Imma is-sofferenzi tiegħu kienu redentivi. Bis-sofferenzi ta' Kristu Alla rebaħna għalih innifsu. Alla rebaħna għalih innifsu. Għavolja kien bin Alla, id-dinja warbitu. Id-dinja irriġettatu kategorikament. Mhux biss kienet indifferenti għalih, mhux biss ma tax kasu, imma qaltlu le u salbitu mal-għowda tas-salib. U dan minħabba fina. Għalhekk David seta' jesprimi din it-tama, din il-fiduċja f'Alla. Għaliex? Għaliex David bħala profeta kien jaf illi Alla kellu jibgħat il-Messija tiegħu. Aqra Salm 16 u tqara. Illi Alla Salm 6 kellu jqajmu minn belli mwiet. David kien mistier kemm aktar aħna illi għandna d-dawl sħiħ tal-Evanġelju. L-esperjenzi ta' David jistgħu jiġu duplikati fina. Bħalma David qelibhom billi staħba f'Alla, billi esprima l-ansjetajiet tiegħu quddiem Alla. Pawlu jgħidilna tħabbtu raskom b'xejn. Imma bit-talb u bit-tħannin ippreżentaw il-biżgħat l-ansjetajiet tagħkom quddiem Alla bir-ringrazzjament. Għaliex bir-ringrazzjament? Għax nafu illi Alla
mhux se jkun trux għal dawk li sejħulu fis-sinċerità tal-qalb. David hawnhekk qed jgħidilna li akkosta kollox u aktar minn kollox irridu nsiru nafu lil Alla aħjar. U dan huwa l-żball li għamlu ħafna Kristjani. Jirraġunaw mela issa jiena mwiegħed mill-ġdid wasalt. Le, imwiegħed mill-ġdid għadek kemm bdejt. Għadek kemm bdejt. Imwiegħed mill-ġdid bħala tarbija spiritwali tikber, titavvanza. Pawlu jgħid anke fit-tmiem ta' ħajtu meta kif il-ħabs f'Ruma. Irrid inkun naf lilu. Irrid inkun naf li Ġesu Kristu li kien ilu jippritkaħ ma' 30 sena. U jxandru f'kull belt Griega u mal-Mediterran kollu. U fl-aħħar jgħid irrid inkun naf lilu s-seta tar-reżurrezzjoni tiegħu, ix-xirka fis-sofferenzi tiegħu biex inkun ikkonformat mal-mewt tiegħu. Pawlu irrid inkun naf lilu. Per aktar ma nkun naf lilu, aktar se nduq u nkun nafu x'jiġifieri xirka fis-sofferenzi tiegħu. Ġesu qal bħalma badu lili se jobodu lilkom ilkoll. U aktar ma noħorġu għad-dawl, aktar nesponu id-dlam. Per ma jimpurtax. Alla tagħna jafna, Alla tagħna jħossibna, Alla tagħna idaħħalna finalment fil-glorja tiegħu. Amen.